L-eks Prim Ministru Nazzjonalista Lawrence Gonzi reġa' rrikorra għal Facebook biex jħodha kontra l-kritiċi tiegħu għall-attakki li wellet ftit jiem qabel dwar il-qagħda attwali fil-pajjiż, partikolarment fit-turiżmu. Minkejja dan fl-aħħar post tiegħu imkien ma rrefera għal kritika li saritlu wara li fl-istess kumment preċedenti kien attakka lill-imsieħba soċjali fil-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali u ddeskrivihom bħala bla sugu u ta' ebda ġid. Bis-silenzju tiegħu issa anke jekk ġie kritikat dwar dan fl-aħħar jiem ukoll, Gonzi donnu rrid iżomm sod ma' dawk il-kummenti ftit jiem qabel, jiġifieri kif ħadd mir-rappreżentanti fl-ogħla forum nazzjonali fil-pajjiż mu qed jiftaħ ħalqu dwar ċirkostanzi attwali. Il-Gazzetta Kulħadd fl-aħħar ħarġa tagħha fakret kif din l-istess retorika fil-konfront tal-MCSD kien jużaw kollu Ostingat waqt li kien Ministru fl-aħħar kabinett ta' Gonzi stess. Ostingat kien irrefera l-MCSD bħala ħanut tal-kafè fejn kulħadd tifajjar id-diskors bla doċċ bla ma joħroġ xejn sura u dak iż-żmien laqmu bħala tatti totla. Gonzi issa fl-aħħar post wieġeb biss għall kritika li saret f'artiklu tal-Malta Today u waqt li ma semmihomx direttament irrefera għall-Gazzetta bħala xi wħud. Fil-Malta Today inġibdet l-attenzjoni li l-kritika ta' Gonzi ma treġix iżjed u iżjed wara li kienu stess li introduċa l-linji tal-ajru low cost f'pajjiżna. Attwalment il-Partit Nazzjonalista qed jikkritika l-ammonti ta' turisti li qed jaslu fostna mhux l-inqas issa wara l-pandemija li għalqet l-ajruporti madwar id-dinja kollha. Fost l-ewwel pajjiżi li esperjenzaw irkupru fl-2019, Malta illum qed esperjenza livelli rekord ta' turisti li l-istorja nazzjonali qatt irreġistrat, b'riżultat tal-ħidma ta' gvernijiet Laburisti fl-aħħar snin. Gonzi wkoll it-tanta jieħu l-mertu fuq dan. Fil-kumment preċedenti tiegħu Gonzi kien irrefera għall-artikli fil-Gazzetta Disan li tennew li Malta saret xi kalamita għall-alkoħol bl-irħis u ħaxixa legali avolja Gonzi stess konxu li dawn ma jirreflettux il-qagħda reali tal-miljuni ta' turisti li jżuruna. Waqt li ftaħar bil-politika tal-aħħar amministrazzjoni tiegħu li skontu saħħet l-ekonomija għamel suċċess misħubija fl-Unjoni Ewropea u tal-il-pajjiż fama internazzjonali, Gonzi mera l-fatt storikament magħrufa. Dak iż-żmien l-ekonomija qatt ma kienet daqshekk ħażina, tant li Malta kienet spiċċat taħt il-proċedura Ewropea ta' deficit eċċessiv waqt li l-investiment dirett barrani kważi sparixxa. Il-kulħadd fakret ukoll kif minn tmiem dik il-leġislatura Gonzi baqa' magħruf għall-kumpanija Brażiljana Fantasma li kellha tirriloka f'Taslima, iżda minflok waslet biss sa uffiċini vojta. Fost oħrajn ikkummentalu wkoll fl-aħħar messaġġ tiegħu l-eks Ministru għall-Ambjent George Pulicino il-moħħ wara l-akbar sfreġġju ambjentali fil-pajjiż f'dik l-istess amministrazzjoni ta' Gonzi PN b'riperkussjonijiet li għadhom jinħassu sal-lum kompla l-eks Ministru biżjed tawwix tal-fatti. U rrefera għall-kriżi finanzjarja tal-2008 u l-2009 avolja u sew magħruf li din bilkemm affettwat lil pajjiżna u qatt ma tista' titqabbel mal-kriżijiet li feġġew fl-aħħar snin bil-pandemija tal-COVID-19 u l-gwerra fl-Ukrajna. Minkejja dan kien biss fl-aħħar żminijiet li pajjiżna rnexxielu jikseb l-aqwa riżultati li donnu nislu lejra f'Gonzi u l-amministrazzjoni li mexxa sal-2013, tant li llum qed ingawdu anke rekords fejn jidħol ix-xogħol, il-qatt, l-ekonomija, l-investimenti u t-turiżmu fost ħafna oħrajn.